Il-politika tal-Gvern għall-Għawdex għadha dik tax-xogħol f'Għawdex għall-Għawdxin. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat is-sibt filgħaxija waqt attività politika fix-Xagħra Għawdex. U annota kif fl-aħħar 9 xhur taħt Gvern Nazzjonalista kull ma nħolqu huma 10 postijiet tax-xogħol f'Għawdex, flimkien ma' 50 self-employed. Min-naħa l-oħra fl-ewwel 9 xhur taħt Gvern Laburista inħolqu 312 impjieg full-time u 404 self-employed bdew il-ħidma tagħhom f'Għawdex. Fl-aħħar 9 xhur ta' Gvern Nazzjonalista f'Għawdex inħolqu l-ammont fenomenali ta' 10 jobs. Bir-raġun illi qed jaħbu lill-kelliema tagħhom għal Għawdex, partit illi falla miżerbrjament bl-iktar mod kbir biex joħloq ix-xogħol fil-Gżira Għawdxija. Fl-ewwel 9 xhur toħloq iktar minn 300 job full-time. 400 ruħ oħra jibdew jaħdmu għal rashom meta wieħed jaf id-daqs tal-Gżira Għawdxija 25,000 ruħ. Dawn huma ammonti importanti ħafna. U fadal xi jsir. Il-Prim Ministru qal li x-xogħol fuq il-Cruise Liner Terminal Yacht Marina imbeda, proġett li minnu se jgawdu 20 ta' ħaddiema u jgħixu mijiet ta' persuni. Jien niggarantilkom li bl-istess mod illi bih wasalna biex f'sena waħda biss raħħasna il-kontijiet tad-dawlu tal-ilma, f'din leġislatura ħad tkunu qegħdin taraw wieħed mill-ikbar proġetti li qatt sar ġewwa Għawdex. Tkellem ukoll dwar l-investiment tal-kumpanija RS2, kumpanija rispettata li diġà għandha investiment f'Malta. Permezz ta' taħdidiet din il-kumpanija se tespandi f'Għawdex fejn mal-100 persuna se jkollhom post tax-xogħol f'din il-gżira. U dan jista' jiftaħ itri għal kumpaniji oħra biex jagħmlu l-istess. Xogħlijiet li se jkunu qed jappellaw l-iktar għal żgħażagħ gradwati mill-Università u l-MEP'S li issa se jkunu jistgħu jgħixu u jaħdmu fil-Gżira Għawdxija. Il-Prim Ministru temm bl-appell tiegħu biex fl-24 ta' Mejju il-poplu Malti u Għawdxi jagħmel l-għażla tiegħu. Tenna li hu konvint li Għawdex jista' jerġa' jagħti sinjal b'saħħtu ħafna. U minkejja li hemm minnu mweġġa għaliex il-problema tiegħu għadha ma ssolvitx, il-Mexxej tal-Partit Laburista qal li jekk kif l-Għawdxin emmnu fil-bidla li seta' jġib il-Partit Laburista fl-elezzjoni tas-sena li għaddiet, huwa perswas li Għawdex jista' jerġa' jibgħat sinjal ċar li jemmen fil-Gvern li jaħdem u li qed jagħmel id-differenza fil-ħajja tal-Maltin u l-Għawdxin. Komplu ikkonvinċu aktar persuni biex fl-24 ta' Mejju li ġej flimkien għalelija noħorġu nivvotaw għal kandidati kollha tal-Partit Laburista biex nuru li Għawdex u Malta huma enerġija pożittiva.